Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Kulħadd jaf kemm huwa importanti li niklu ħafna frott u ħaxix. Xogħol il-bidwi u li jkabbar il-frott u l-ħaxix fl-għalqa tiegħu sabiex aħna ikonna ikel bnin x'niklu. Malta għandna ħafna bdiewa li jkabbru ħafna ħaxix u frott. Ara, tafu x'inhi din? Din patata. Ejja nippruvaw ngħiduha flimkien. Din patata. Din patata. Tafu tgħiduli l-patata ix ħaxix jew frott? Ejja naraw flimkien. Il-patata għandha żerriegħa f'nofsa? Le. Il-patata tkun fjura qabel issir patata? Lanqas. Araw fejn tikber il-patata. Taħt l-art ġol ħamrija. Mela allura il-patata taqa' mal-grupp tal-ħaxix. Kontu tafu li f'Malta tikber ħafna patata u xi pajjiżi oħra jixtru il-patata minn Malta wkoll. Illum Żiżi, baba, Nunu, tetu u kika qed jilagħbu logħba ġdida. Se jkollhom ħiel żgħir u skont il-ħiel iridu jaqtaw x'in il-frotta jew il-ħaxixa. Tridux nilagħbuha magħhom. Ara ġej l-ewwel ħiel. Tikber taħt l-art, twila twila, għandha kulur oranġo u jekk tħalliha tiġri malajr jiġi xi fenek u tajt kemm igerrem fiha. X'taħsbu li? Ara tetu donnu jaf li ma frotta jew ħaxixa qed ngħid. Ħanara tetu. Bravu tetu, it-sunnarija. Tikber taħt l-art, tkun twila twila u ġieli żgħira wkoll, u għandha kulur oranġo. U jekk tħalliha, hawn x'ġej. Il-laħwa qas ilħaqt spiċċajt is-sentenza, ħallejniha tiġri u daħal żarmur żgħir u ħadilna. Ejja nilagħbu logħba. Qed naħseb fi frotta li għandha kulur isfar u tikber fis-siġar. Din il-frotta tibda bl-ittra B. Ejva, sewwa ħsibt il-banana. Din banana. Il-banana tikber fis-siġar. Tafu li man-nimal iħobb jiekol ħafna l-banana. Ix-xadina! Ix-xadina tħobb tiekol il-banana. Kontu tafu li ħafna mill-banana li nixtru tiġi minn pajjiżi il-bogħod. Mhux il-banana biss. Xi frott u ħaxix ma jikbirx ġewwa Malta jew inkella matul is-sena ma jkollniex biżżejjed minnhom u allura ikollna nixtru minn pajjiżi il-bogħod. Jiġifieri xi frott u ħaxix qabel ma jiġu fil-platt tagħna ikunu għamlu vjaġġ twil. X'avventura? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.